Wara Harvard, Bart's London School of Medicine u La Sapienza, issa il-Royal College of Surgeons of Ireland. Dan il-kulleġġ se jfisser li Malta se ssir ukoll ċentru għall-eżamijiet tal-kirurgi, filwaqt li se jsiru wkoll korsijiet għal dawn il-kirurgi f'pajjiżna, xi ħaġa li fi kliem il-Ministru tas-Saħħa ilha mixtieqa snin. Għal snin twal gvernijiet preċedenti Maltin provaw ġibu l-RCSI, kienu ġew kemm il-darba jitkellmu imma qatt ma waslu. Aħna wasalna magħhom u minn Jannar li ġej ħajibdew isiru eżamijiet għall-kirurġi madwar id-dinja ġewwa Malta taħt l-isem tal-RCSI, kif ukoll ħajibdew mal-Università ta' Malta jsiru korsijiet ta' taħriġ għall-speċjalizzati għal-tobba u kirurġi speċjalizzati biex ikomplu jitalmu. Fil-fatt, dawn l-istudenti jkunu diġà professuri jew speċjalisti fil-qasam tagħhom. Għal-gvern kienet xewqa li jesprima ftit ta' snin ilu, dik li l-RCSI li għandhom tradizzjoni ta' 200 sena jiġu Malta. Aħna mill-bidunet kellimnihom mill-RCSI meta tlajna fil-gvern kollha kellimnihom. U għallu nismaħna diġà kellna esperjenza qarsa f'Malta, kellimna ħafna mal-gvern, investejna ħafna ħin ġejna Malta, imma ma wasalniex. U għallunna jekk ħajġa l-istess, jgħidulna minissa biex ma naħdmux magħkom. Però ma taraw il-Barts, ma taraw Harvard, ma taraw La Sapienza, u raw kemm fi żmien qasir irnexxilna illi naslu ma daw il-smijiet kbar illi jriduhom mad-dinja kollha, u kienu huma stess illi reġgħu avviċinawna u Fil-waqt li dawk li jiġu għall-eżami jagħmlu ftit jiem, dawk li jiġu għall-korsijiet ta' speċjalizzazzjoni jdumu ġimgħat. Fejn spjega li dawn se jkunu qed jużaw l-infrastruttura li diġà teżisti f'pajjiżna, tant li hawnhekk għaddejjin taħdidiet mal-Università ta' Malta biex ikun hemm kollaborazzjoni.